Jien nitkellem bil-Malti ma xorta nippreferi bl-Ingliż, jiena mort l-iskola meta ġiet Malta u kienet ħajjar after the course. Din hi l-esperjenza ta' infermiera Taljana Lidja Brużati li għandha 33 sena u issa ilha 10 snin taħdem fl-isptar Mater Dei wara li telqet minn pajjiżha minħabba li ħasset li ma kellix wisq opportunitajiet. Bil-maqlub tisħaq li f'Malta kellha anke ċans li tavvanza fil-karriera waqt li rrakkomandati s-Sistema Nazzjonali tas-Saħħa f'pajjiżna bħala ideali u li għandhom jiġu adottati minn oħrajn anke għal bilanċ aqwa bejn ix-xogħol u l-ħajja personali. One News iltaqa' magħha fuq il-post tax-xogħol tagħha f'Mater Dei stess. Itenniet li kienet telqet mill-Italja minħabba prospetti limitati fil-qasam tas-saħħa u wara esperjenza qasira wkoll fl-Ingilterra għażlet li tiġi f'Malta fl-2016 fejn ġiet ingaġġata fl-Isptar Mater Dei. F'intervista riċenti mal-ġurnal Taljan Il Fatto Quotidiano, Brużati spjegat li d-deċiżjoni li tiġi Malta ma setgħetx tkun aqwa u wieħed mill-akbar benefiċċji li sabet hawn kienet il-flessibilità fil-ħinijiet tax-xogħol. Illum is-senior nurse fit-taqsima tal-kura intensiva tat-trabi l-MPICU ta' Mater Dei fejn ukoll tmexxi inizjattivi relatati mal-prevenzjoni tal-infezzjonijiet fl-istess waqt li tieħu sehem ukoll fit-trasferimenti mediċi internazzjonali ta' tfal li jkunu jeħtieġu l-kura barra minn xtutna. Saħansitra qed tagħti sapport f'korsijiet speċjalizzati fl-Università ta' Malta. Qalet li s-sistema tas-saħħa f'Malta wkoll tagħta l-opportunità teleb barriera kbira tal-lingwa fejn waqt li kulħadd jitkellem bl-Ingliż, l-isptar stess beda jorganizza korsijiet tal-Malti għal ħaddiema barranin u llum il-ġurnata titkellem anke bil-sienna xi ħaġa li tqis kien pass importanti fil-karriera tagħha. Skont Brużati, dawn il-kundizzjonijiet wasluha tħoss iżjed apprezzata professjonalment fl-istess ħin li tejbet il-kwalità tal-ħajja tagħha u għalhekk għażlet li tibqa' taħdem hawn. Itemmen li ħafna iżjed infermieri se jkomplu jitilqu mill-Italja jekk ma jinbidlux il-kundizzjonijiet tax-xogħol hemmhekk. I've been a senior nurse now for 2 years, but I'm also a link nurse for infection control because that is something that I always put my interest in. I'm very grateful because if I had to have this career in Italy, probably I would have reached this point in maybe 15 or 20 years. Wkoll tennit li waqt li waqfet taħdem ix-xiftijiet ta' billejl ftit ta' snin ilu, is-Sistema Nazzjonali tas-Saħħa f'pajjiżna qed tippermettilha li takkumula s-sigħat biex tkun tista' tgawdi perjodi itwal ta' mistrieħ. Brużati enfasizzat ukoll il-fatt li l-Isptar Mater Dei jinkoraġġixxi t-taħriġ kontinwu billi jkopri l-ispejjeż relatati ma' konferenzi u korsijiet barra minn Malta, filwaqt li l-ħidma fi trasferimenti mediċi speċjalizzati iġġib magħha wkoll renumerazzjoni addizzjonali. Il-ġurnal Taljan Il Fatto Quotidiano wkoll qal li l-esperjenza ta' Brużati f'Malta turi kif l-adozzjoni ta' politika li tiffoka iżjed fuq il-ħaddiema kapaċi żomm iżjed lil professjonisti kwalifikati fis-sistema, inkluż fil-qasam tas-saħħa fejn ħafna pajjiżi diġà jbatu minn nuqqasijiet kbar.